L-14 ta' Deċembru inna ma niltaqgħu ftit fuq il-video blog u dan mhux għaliex meta ħarġu surveys dwar il-portals palma ġie mħabbar mill-Media Warehouse kif ukoll il-PBS il-portal tal-mod.com.it ma tidhirx. Infatti aħna gburin, aħna ferħanin bil-numru kbir ta' viżitaturi, numru kbir ta' hits, numru kbir ta' page views li qed ikollha dil-portal site u ċert li fi żmien qasir ikun hawn surveys indipendenti, ikun hawn xandir ukoll serju li juri li din dan is-site elettroniku huwa popolari iktar ma jixtiequ ħafna nies. U għalhekk li diskors jew aħbar interessanti kien l-aħbar li l-Prim Ministru għamel kutru mbajsa kbira u iddeċida li jaċċetta li jkun hawn xhieda quddiem il-Public Accounts Committee. Jekk ministeri żbar kien ordna lill-Ost Imgatt il-Ministru Rottweiler tiegħu biex jopponi kull forma ta' xhieda quddiem il-Public Accounts Committee. Ost Imgatt issa f'daqqa waħda tilef snienu u qed jgħid li jaqbel li jkun hemm xhieda wkoll quddiem il-Public Accounts Committee. Għalfejn dan m'għandix idea u jista' jkun hemm ħafna raġunijiet, ħafna argumenti għaliex dan se taseħħ, jista' jkun il-Prim Ministru waħda fehm l-importanza tat-trasparenza, li ndubita ħafna, jista' jkun l-impressjoni mill-Unjoni Ewropea, jista' jkun u jista' jkun hemm ukoll xhieda li jistgħu jiġdu u jappoġġu l-gvern kif jgħidu l-Ingliżi in good light. Li ma nafx xi raġuni, imma ċertament huwa fatt pożittiv li jista' jitħallew nies jitkellmu quddiem il-Public Accounts Committee biex ikomplu nista' tgħid nesponu l-verità dwar it-taħwit kbir li hemm fuq dell-Emara. It-tieni punt interessanti huwa tandem JPO Evans Bartolo dwar id-divorzju. Tandem li juri kif JPO ma informax il-Prim Ministru tiegħu li kien se jagħmel xi ħaġa ma' Evans Bartolo. Filwaqt li Evans Bartolo ċertament informa li Joseph Muscat x'qed jagħmel ma' JPO. Hawnhekk naraw tista' tgħid fejn qed tista' tgħid qed jintefa' jew qed idur ir-riħ. U nista' ngħid naħseb li f'dil battalja jew f'dal mileage politiku nuża kelma oħra bl-Ingliż iktar hemm vantaġġ bħalissa fuq il-kamp laburista. Dil-kwissjoni tad-divorzju parkur kwissjoni oħra f'dal pajjiż definitivament tiġi jew se tiġi politiċizzata. Jista' jkun ukoll li ma jiġi xejn sal-elezzjoni li ġejja u jista' jkun li l-affarijiet li jinbidlu, l-affarijiet li jinbidlu ċertament, ċertament jinbidlu wara l-elezzjoni. Aħbar oħra interessanti hija l-aħbar li Sejkel li kien sa ftit żminilu imexxi is-sezzjoni tal-ambjent fil-MEPA se jkun deputat dilettu fil-Unjoni Ewropea taħt il-kappa ta' John Dalli bipaga ta' 170,000 euro. Apprezzament naħseb għax-xogħol xejn siewi li għamel da' Sejkel kemm kien ilu kap fil-MEPA, kemm kien ilu kap fil-MEPA u jibqa' mfakkar tista' tgħid għall-mod kif irreaġixxa wara l-isfreġu fid-dwejra. Tista' tgħid konferm oħra li fl-Ewropa tista' tasal mhux għax inti ikollok ħafna medalji fuq sidrek imma għax ikun hemm affarijiet oħra li jiena ma nistax nifhem x'in huma. Aħbar oħra interessanti tista' tgħid hija l-aħbar li se jkollna kejbel issa bejn kejbel elettriku tista' tgħid bejn Ispanja u Malta ta' 380 miljun agreement interessanti li kompli ħawadna mod speċjali dak li ġara f'Dennemara dan li fiq kollu u tista' tgħid ħadd ma qed jifhem eżattament kif qed jaslu, qed naslu għal xi forma ta' strateġija kif ikollna kif nistgħu nirċievu jew kif nista' nipproduċu l-enerġija f'dan il-pajjiż x'kejken. Pajjiż li ċertament għandu bżonn jifhem eżattament iktar kif qed jiġu l-affarijiet. Mod speċjali meta tisma' ukoll dwar ċerti affarijiet li jsiru fil-White Rocks, qed nisimgħu iktar dwar il-fatt li fil-jiem li ġejjin se jkun hemm deċiżjoni vijova fil-White Rocks. Interessanti wkoll fuq x'qed jiġri wkoll fil-każ tal-Belt, bil-Belt, fil-każ tal-Parlament u Teatru Miftuħ, u fil-każ ta' ħafna affarijiet oħra li hemm diskussjonijiet wara l-kwinti
palma kienem wara l-kwinti il-deċiżjoni li il-parlamentari jkollhom żieda tremenda u kif ukoll iżda tremenda fil-ministeri, fil-ministri fejn dawk kellhom żieda eċċezzjonali ta' kważi 600 euro fil-ġimgħa. Ċertament, deċiżjoni li tkompli turi u tikkonferma l-apprezzament tal-politiċi tagħna, l-apprezzament tal-gvern tagħna għal il-patijiet tan-nies, għal fatt li l-purchasing power tan-nies naqas. U naħseb ikun utli li aħna nifhmu kif daw jistgħu jaslu għal-deċiżjoni li jżidu lilhom infushom tant meta ħadd ieħor qed ikollu inqas u inqas flus f'idejn, f'idejh u f'muthom. U b'dak se dejt il-kummentarju naslu għat-tmiem tal-video blog tiegħi, video blog li skont il-PBS u skont il-Media Warehouse immexxi mit-tifel ta' Ivan Falzon, persuna li nafuh fil-bim kol ma jara ħadd, ma jisaw ħadd u ma jikkommenta dwaru ħadd. Ringrazzju.